Waqt li stqarrija ministerjali li għamel il-Prim-Ministru fil-Parlament it-tnejn filgħaxija b'rabta mal-impenn internazzjonali kellu f'isem Malta spikkaw argumenti bla bażi u skorretti tal-Kap tal-Oppożizzjoni u t-tweġibiet ċari u fattwali minn Robert Abela. Fl-intervent tiegħu wara tkellem Dr. Abela, Bernard Grech qal lill-kumpaniji tal-gaming qed jitilqu minn pajjiżna iżda pronta kienet it-tweġiba tal-Prim-Ministru li wera l-fatti kif inhuma. U jitkellem U jgħid id-diskors, jien nitkellem bil-fatti u bl-istatistika. Ħa ngħidlek kemm mhux minnu illi l-kumpaniji fil-gaming u l-gaming qed jitilqu minn pajjiżna. F'dal-aħħar tliet snin kellna 50 kumpanija iżjed illi bdew joperaw f'dan is-settur tant importanti minn ġewwa pajjiżna. L-impjegati f'dal-aħħar tliet snin f'dan is-settur żdiedu b'34%. Fl-2019 kellna 11,747, fl-aħħar tal-2022 kellna 15,774. Mela dak li qed jgħid il-Kap tal-Oppożizzjoni, l-istatistika tmerriħ kompletament. Fuq setturi tal-gaming u l-i-gaming li tkunu muturi ewlenin fit-tkabbir ekonomiku li tkompli esperjenza pajjiżna u qed jinħolqu impjiegi ta' kwalità, il-Prim-Ministru fisser li l-pajjiż ibqa' jagħti ċertezza u serħan il-moħħ li Malta se tibqa' tkun ġurisdizzjoni serja u li tipprovdi l-aħjar qafas u inċentifi għall-operat tal-kumpaniji tal-gaming u l-i-gaming f'pajjiżna, dan anke f'kuntest ta' sfidi internazzjonali u regolatorji marbuta mas-sistema tat-taxxa f'Malta. Sa dan it-tant, il-Kap tal-Oppożizzjoni wkoll qam jitkellem dwar is-settur tal-farmaċewtika qasam li fl-aħħar Kunsill Ewropew kien hemm waħda mill-konklużjonijiet li sostni li l-Kummissjoni Ewropea għandha tħaffef il-proċess ta' negozjati dwar il-pakkett tal-farmaċewtika, leġiżlazzjoni li tara li jiżdied l-aċċess għall-mediċini fl-Unjoni Ewropea kollha u għalhekk Malta tgawdi wkoll. Iżda Grech anke jawspiċċa iħawwad f'asserzjonijiet żbaljati. Pajjiżna għandna Kumpanija illi mhux biss tħossib u tara l-importazzjoni tal-mediċina lejn Malta, imma l-importazzjoni u l-esportazzjoni tal-mediċina minn diversi pajjiżi Ewropej u oħrajn mhux biss lejn Malta, imma lejn ir-reġjun propju tal-naħa ta' fuq tal-Afrika, lejn ir-reġjun tal-Van Nofsani. U din id-dikjerazzjoni tal-Kap tal-Oppożizzjoni għal darb'oħra kellu jerġa' jkorreġih il-Prim-Ministru. Li jagħmel argumentu li jgħid għaxaw kumpanija f'Malta li xogħla huwa li ġġib il-mediċina u titrasporta lejn l-Afrika u allura jagħmel l-argument li m'għandux ikollna diffikultà biex indaħlu l-mediċini fis-suq lokali. Argument li ma jagħmilx sens għax ir-regolamentazzjoni li tgħod fl-Afrika u r-regolamenti li jgħoddu f'pajjiż Ewropew huma totalment differenti. Kwistjoni diskussa bel mexxija Ewropej u li għalija għamel referenza il-Prim-Ministru kienet l-immigrazzjoni. Bil-Kap tal-Oppożizzjoni reġa' tkellem bil-konverjenza. Mill-ġdid reġa' tkienet soda. Ir-risposta ta' Dr. Abela. Nittama illi ma jmurx xi darba jitkellem u jgħidilhom li Malta mhux full-up. Il-Prim-Ministru fakkar ukoll kif fil-mument tal-prova esponenti tal-Oppożizzjoni fetħu kawżi kontra Malta dwar l-immigrazzjoni.